xaħġa sabiħa li ħaseb biex nagħmlu skemi ta' sussidju fuq il-fuels, però m'għandix nissussidja il-lussu, fuels għall-karozzi, lussużi, boats, swimming pools. Għax kieku qed nifrankaw minn hemm, dawk li ilhom ibatu ma jistgħux ilaħħu mal-kontijiet, dħul miżeru daw in-nies nissussidjawhom aktar, għax fi noħolqu xi tip ta' energy benefit kaw bailout dawn in-nies minn kontijiet li forsi ilhom ħafna hemmhekk. Ġieli qed taf nies li jaqtawhom id-dawl? U mela. Attrux jalla. Meta tqis li l-partiti daw għandhom miljuni f'dejn mal-arms. Għamilna skemi biex ibbeljajna nies li ħarbu mit-taxxi u dal-affarijiet, allura familja f'qira fil-veru sens ta' ġurmu noqogħdux nagħmlu question marks fuq in-nies.